Sabaħ il-jum bid-dawl isfar ta' xemx miż-żerniq li ġi ħabbar il-jum. Orkot għajneja u tmatrek xi ftit, ħarġet mill-frix libset xilbis, waqt li t-tewbet it-tappan il-ġieġ. Fetħet it-tieqa li għanda fil-kamra ta' sodda u it-tawlet fit-triq. Ratu triq bojta tintela bin-nies, min ġa x-xogħol, min għal-quddis, min sejjer jixtri u min diġà ġie. Tal-ħaxix jajjat u jqajjem lin-nies, tal-ħalib fl-ixkel iċekt kull xulxin, tal-ħuġġejjin tal-ħobż qassam u mar, kemm ħadet gost toħroġ kmieni mid-dar. Tal-ħaxix jajjat u jqajjem lin-nies, tal-ħalib fl-ixkel iċekt kull xulxin, tal-ħuġġejjin tal-ħobż qassam u mar, kemm ħadet gost toħroġ kmieni mid-dar. Sabaħ il-jum bid-dawl isfar ta' xemx miż-żerniq li ġi ħabbar il-jum. Orkot għajneja u tmatrek xi ftit, ħarġet mill-frix libset xilbis, waqt li t-tewbet it-tappan il-ġieġ. Fetħet it-tieqa li għanda fil-kamra ta' sodda u t-triq, tal-ħaxix jajjat u jqajjem lin-nies, tal-ħalib fl-ixkel iċekt kull xulxin, tal-ħuġġejjin tal-ħobż qassam u mar, kemm ħadet gost tawlet fit-triq. Ratu triq bojta tintela bin-nies, min ġa x-xogħol, min għal-quddis, min sejjer jixtri u min diġà gost toħroġ kmieni mid-dar. Tal-ħaxix jajjat u jqajjem lin-nies, tal-ħalib fl-ixkel iċekt kull xulxin, tal-ħuġġejjin